Joseph Muscat telef il-kontroll tal-pajjiż u tal-ekonomija. Hekk iddikjara l-kap nazzjonalista Adrian Delija meta indirizza lil partitari nazzjonalisti fl-imsida 3 filgħaxija. Telef il-kontroll tal-pajjiż, telef il-kontroll tal-ekonomija. Paniku li nsab fih il-kap nazzjonalista Adrian Delija nieqes mill-viżjoni tiegħu għall-pajjiż infexx jattakka lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Tul it-tmexxija tal-Prim Ministru Joseph Muscat, pajjiżna għadda minn deficit għal surplus u Malta għandha fost l-inqas rati ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Fit-tbassir ekonomiku għar-rebbija, l-Kummissjoni Ewropea tbassar li din is-sena l-ekonomija Maltija tirreġistra l-akbar tkabbir fost l-ekonomiji kollha tal-pajjiżi Ewropej. Adrian Delija reġa' kien isteriku, irrabjat mhux ftit għax anki l-Qorti Kostituzzjonali ma tatux raġun dwar il-pubblikazzjoni tar-rapport sħiħ tal-inkjesta Igrant u xaħdet it-talbiet kollha li għamel. Madankollu Adrian Delija ma ċettax id-deċiżjoni tal-qorti u beda jirreferi għaliha daqs li kieku rebaħ il-kawża kontra l-Avukat Ġenerali. B'reazzjoni l-Partit Laburista sa x'inhi r-raġuni li għaliha se jappella mis-sentenza meta jgħid li għandu raġun. Qal li dwar Igrant Adrian Delija għandu problema ikbar milli kellu meta rid ikeċċel lil Simon Busuttil. Innota li biex iżomm postu fil-Partit Nazzjonalista, Delija għamel tiegħu il-frame-up Igrant u daħal f'isqaq li ma jistax joħroġ minnu. Quddiem dan kollu, Adrian Delija jinsab f'paniku. Issa nafasa il-bottuna tal-panik. Adrian Delija reġa' kien isteriku uża ton aggressiv. Infexxjaja tu tilifa bosta drabi, tant li qed jagħmel storbju fuq ix-xejn dwar suġġetti li m'hemmx kontroversja dwarhom. Panik! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.